Ejja nitolbu għal paċi u biex il-gwerra fl-Ukrajna tintemm minnu fih. Kliem l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna f'qudiesa fil-Konkatedral l-erba' filgħodu u li tat bidu għal żmien ir-Randan, mixja ta' 40 jum ta' riflessjoni li se twassal għall-akbar festa tal-Kattoliċi dik tal-Għid il-Kbir. L-Arċisqof anke fil-preżenza ta' bosta Ukreni li evidentament emozzjonati kienu qed iżommu l-bandiera tal-Ukrajna għal kif il-gwerra mhix soluzzjoni. Għal daqstek inġeddet l-istedina biex kulħadd illum it-2 ta' Marzu l-4 tarmiet. Tkun ġurnata ta' talb u sawm għal paċi fl-Ukrajina. Ġurnata biex inkunu qrib id-batijiet tal-poplu Ukren. Biex inħossuna l-koll aħwa u nitolbu bħeġġa kbira lill-Alla biex il-gwerra tintemm. Fl-omelija Monsinjur Scicluna għal kif pajjiżna nipprattikaw id-demokrazija u għamel referenza l-elezzjoni ġenerali ta' Marzu li ġej. Hawnhekk huwa wkoll wassal messaġġ ta' għaqda bejn iċ-ċittadini Maltin u Awċin. Ma naqas li jsemmi wkoll iż-żjara tal-Papa Franġisku f'pajjiżna bħallum xahar. Waqt il-quddiesa f'talba emozjonali Ukrena ddeskriviet il-gwerra bħala waħda taqsim il-qalb. We beseech your loving kindness and abundant blessings upon the nation, the people of Ukraine, during these days of great danger to their safety and well-being. Our brothers and sisters, Lord, are once again threatened by aggressors who see them only as simple obstacles blocking the path to the complete domination of the precious land and resources of the country of Ukraine. Waqt il-quddiesa bl-isfqijiet u s-saċerdoti lebsin il-pjaneti vjola ġimbirek l-irmiet simbolu ta' ras ir-Randan u l-saċerdoti qiegħed fuq ras l-insara b'xhieda ta' ndiema. Għal din il-quddiesa attendew ukoll l-awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President ta' Malta, il-Prim Ministru, il-Kap tal-Oppożizzjoni, l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti u anke l-Prim Imħallef.